Ġiet imnedija skema li mistennija tiġġieled kontra l-ħela tal-ikel u li se tkun imsejsa fuq żewġ prinċipji ewlenin, dik tal-ġustizzja soċjali fejn in-nies se jiġu mejjuna jgħixu aktar b'saħħithom u dak tas-sostenibilità billi jiġi assigurat l-aqwa użu tar-riżorsi tal-pajjiż. Permezz tal-iskema l-Aġenzija Maltija tal-Ikel se tkun qed iġġib flimkien negozji illi jagħtu donazzjoni tal-ikel li jkun qrib skadenza u dan jingħata lil-laqdiet volontari. Il-benefatturi li huma n-negozji se jkunu jistgħu jikkwalifikaw għal inċentivi fit-tnaqqis tat-taxxa. L-inizjattiva mlaqma żomm tarmix tnediet mill-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu. Matul għall-Prim Ministru fisser l-importanza tal-provvista tal-ikel, aspett li qal inħass aktar waqt il-pandemija u quddiem sfidi ġeopolitiċi kurrenti madwar id-dinja. Il-Prim Ministru qal li apparti l-għan ewlieni ta' din l-inizjattiva kontra l-ħela tal-ikel hemm miri oħra fosthom l-ilħqu aktar nies bit-tqassim tal-ikel minn għaqdiet volontari u anke bil-beħ ta' prodotti tal-ikel bi prezz ridott. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Food Agency Brian Vella spjega li l-pjattaforma diġitali se tipprovdi mekkaniżmu trasparenti u effiċjenti sabiex id-distribuzzjoni tal-ikel isseħħ b'mod effettiv u sabiex jiġi żgurat li l-għajnuna tasal għand dawk li verament għandhom bżonna. L-organizzazzjonijiet volontari se jkunu jistgħu jirreġistraw sabiex jiġi żgurat li l-proċess ikun wieħed sigur. Qal li l-konsumaturi jistgħu wkoll jixtri dawn il-prodotti bi prezz ridott mingħand in-negozji. Nippromovu biex jinbiegħu cheaper price, bi prezz ridott u xek. U aħna stess ħanamlu promozzjoni tagħhom. Allura flok jintrema li għadu tajjeb imma imur bi prezz ridott tal-konsumatur. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif l-Aġenzija Maltija tal-Ikel f'temp ta' ftit snin mindu twaqfet ġabet bidliet importanti fis-settur tal-ikel u kif b'din l-iskema se jkunu qed jibbenefikaw kemm l-għaqdiet volontari, il-konsumaturi iżda anke n-negozji infushom. Min idea irnexxilhom iweldu proġett bħal dak tal-lum fejn il-Gvern se jkun qed jagħti l-għajnuna tiegħu biex dak l-ikel ta' kwalità tajba kollu illi se jkun qed jiddaħħal f'din l-iskema jkun jista' jiġi reklamat bħala spiża minn negozji li jipparteċipaw, allura nagħtuhom anke inċentiv fiskali biex jikkontribwixxu iktar huwa patt soċjali għaliex qegħdin naraw soċjetà llum inġabret flimkien hawnhekk. Iffirmajna ftehim li se jkun qed jagħmel tanġit soċjali li se jkun qed jindirizza wkoll mhux biss il-kwistjoni li nattakkaw il-ħela tal-ikel imma li nżidu wkoll l-affordabilità tal-ikel kemm għall-konsumatur kif ukoll għall-għaqdiet volontarji li tant qed jagħmlu ġid ġewwa s-soċjetà tagħna. Tkellem ukoll il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refol li qal kif bis-saħħa ta' din l-inizjattiva il-Gvern se jkun qed jiffaċilita l-koordinazzjoni bejn in-negozji u l-għaqdiet volontari sabiex jiġi żgurat l-aħjar użu tal-ikel. Qal li bekk ukoll twettqet weda elettorali oħra tal-Gvern.